Jinti barrit, mhux sakrifiċċju. Minu Alla? Alla u ħnina. U lemmin iridna nuru ħnina? Iridna nuru ħnina mal-midneb, mal-imsejken u mal-innoċenti. Ma jridx ċemat, ma jridx fjuri, imma li aħna nuru ħnina ma dawn in-nies. Jien fil-ħajja tiegħi għext din il-verità li jagħtiji li Alla għax hu stess għamilha miegħi billi fi żmien li kont għalliema kont ifittex lil dawk li huma l-iktar imqarbin, lil dawk li narahom mhumiex f'sikkithom. Għax ngħid wara dan hemm xi ħaġa minn rrid nersaq lejhom u kont niskopri qlub twajba f'dik l-imqarbezza. U hawnhekk f'dar Giuseppa De Bono u rejt il-ħnina ma tfajla imkeċċija mid-dar, imħollija mill-partner tagħha u tiġi hawn. U ma tfajla l-innoċenti it-tarbija fil-ġuf. It-tarbija fil-ġuf rridu nuru aħna ħnina kbira magħha. L-abort mhix soluzzjoni. Aħna rridu nuru ħnina ma' dawn in-nies billi ngħinuhom mhux nikkundannawhom għas jekk jiġri dan, imma noħorġu jdejna nersqu lejhom u ngħinuhom. Dik hija t-tieba li jrid minna Alla li nkunu widnejna u għajnejna għal bżonnijiet tal-innoċenti, it-tarbija fil-ġuf, tal-om li jgħid fi problema u ta' dawk l-iktar li huma mwarbin mis-soċjetà. Fil-waqt li jiena konxja mulej li qed naħdem bis-sħiħa l-ġid tiegħi tal-familja, tal-Knisja u tas-soċjetà, nitolbok tagħtini aktar tieba f'qalbi li twassalni mhux biex niġġudika jew nissagrifika lili nnifsi għall-oħrajn, iżda biex nimxi b'aktar imħabba miegħek u mal-oħrajn.